Fil-perjodu ta' 18 ġurnata fejn se tkun miftuħa l-kaċċa tar-rebbija, il-kaċċaturi se jkunu jistgħu jaqbdu massimu ta' 11,000 gamiema u 5,000 summiena. L-istaġun tal-kaċċa tar-rebbija jingħalaq malli ntlaħaq dan il-limitu anke jekk qabel it-30 ta' April. Il-kwota tal-kaċċa individwali hija massimu ta' 2 safar f'ġurnata waħda u massimu 4 safar għal kull liċenzja li tinħareġ. Il-BirdLife saħqet li minn sena għal sena tiżdied il-kwota u dan skapitu tal-interessi tal-kaċċaturi. L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija li għandna dis-sena jidher ċar illi l-kundizzjonijiet qed ikunu favur il-kaċċa minn sena l-oħra. Dis-sena għandna 2000 iktar gamiema x'inqabad fir-rebbija u għandna wkoll 2500 summiena iktar, id-doppju ta' dak li kien permess jinqabad is-sena l-oħra. Il-MEPA fetħet il-liċenzji speċjali sal-ħamis 5 ta' April. Is-segretarju tal-FKNK Lino Farrugia jgħid li bil-kontra ta' pajjiżi oħra Ewropej, il-kaċċaturi Maltin qed jintalbu ħlas żejjed minkelli jkunu diġà ħarsu il-liċenzja speċjali. Illum ukoll jien wara li diġà ħallast 150 euro liċenzji apparti l-insurance, kelli nħallas 50 euro oħra għal din liċenzja sejħula speċjali. Issa għandkom tkunu tafu wkoll li aħna dnilhom li f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea fej tinħareġ liċenzja speċjali mħabba deroga dawn ma xejn. Il-Gvern qal li se jwettaq infurzar qawwi fuq il-kaċċaturi bil-Pulizija Uffiċjali tal-Kaċċa maħtura mill-MEPA. Fakkar li l-kaċċaturi jridu dejjem jirbsu armband innumerata u jibgħatu SMS wara kull qabda li jagħmlu.